Kifana, right? Kifana, Kolosseum. Mux ħazim. Kolosseum, Daniel. Kolosseum, Kolosseum. Kifana, kxandek preparata lina l-lum? Mela, jina bħala kifem, toġobu ħafna l-mużika, u xe? ħafna, zgulli toġobu. Jina u kol. Dejjem dawar, dejjem daw fud nejja, earphones. Dejjem daw, mela. Somma, mux inti biz, da' kullħat bihom daw li. Ekku, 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 ekku. U bazzikament, xismu, tużom ħafna, għalla u erenteru. Dejjem, ċikontat titlaqlek. Wahda. Titlaq xej wahda, ej. Sekka metel u xie t-nejn. Per eżempju, b'dejnejt, sajħan kun daċħej drastiku, eh? Kun daċħej drastiku, għaniħu. Per eżempju, dil-bicċa, uħroċ l-wahda l-imqas, minna għonek, għaran l-imqas, l-bus. Tajjem, issa ovvjament, għatma tkun daċħek drastika, ma jena. Għana mela daqs li kikun. Għana kif jgħamil da. Daw li jgħarfu zmarru li ta' bħu. Għana terma ta' nċtajtu ċans. Kif jgħetta? Issa dik vet, missom, u ma. Izgulli. Ġibu close up fuqom dak u ma veru. Ġibni fishtej. Ġibni fishtej. Allura, jekk inpoġġuhom sew, ġifieri rridu dejjem għamaġija. Ekku. Nirranġaw. Li naf ġuħom sejħu nomlu għalek. Dik id-daqqa ta' Danny Raven għanna bżonna di zgur. Dakin naqaglu. Dakin naqaglu, somma u xnafjien, għan araw. Mela, bżax uqalek il-majk, għan għabadu l-ekki, ma importax. Għaxin tal-esperienza raw, prajtu, xmeġi kamil. Dakin naqaglu, għamlu għahdek, u kol, għamlu għahdek. Suppost għandu dawk il-parje fost s-enerġaw. Nużawom kompletament. Sa' għacċek jom għara li memxie xaħġa ta' barra minna u kollox. Hello, son. All right. Let's look. Nistanu zon. No, sete. Nistanu zon. Ma mux issa. Andi parin ġi momlo. Eja. Issa, naħsu ġeja xie. Kidar, xie kjuda għasix. Xie kjuda għasix, użgur. Sani għom ċemplu l-ak, issa għara program. Mela, issa, għanna bżon xaħġa uħra, għanna bżon xaħġa uħra. So, post għandi dil-karta, eħ, mill-laj, tara unnek, naqbel il-bicċa karta, ċek il-karta, li ma fija xej. Ma fija xej, ma fija. Ġik tamnu għahdek, tamnu għahdek, għu, Wieħed minn dawn. Dak huwa. Mela, għandek tiċċekkja aħħar li ma jqasamx fi tnejja u ferba jew fi tnejja. Ma jqasamx xejn? Okej, tajjeb. Ballun. Dak tagħmel waħdek imma, dak tagħmel waħdek. Ġibu tnejja. Issa jekk ma jiġbikx da ma jimpurtax, dak titfgħu fil-budu ġibu da, jekk ma jiġbikx da ma jimpurtax tista' ġib da, jekk ma jiġbikx da. Issa ma kienu flus da wien dik li. Daniel tieni ċans, issa dak hemm dejni il-programm jaħra. Għad li maħi, għad naħs bdejna. Mamma mia. Għad naħi xarra, għad naħi xarra. Iftaħ idejk, iftaħ idejk. Tajjeb, tajjeb, u smaħ dan. Għan zommu jindak emmek dan ridek. Zommu sa għar li ma jħrab likx. Sawa? Tajjeb, namlu għadek. 1, 2, 3, tijek kompletament. Jisparixxi, jimur xin kien jena raw. Emmu, għarret. Tajjeb. Taħda, għarret. Inkredibli. Et inħossni meġiġ imlaqqa wahda. Hej, sawt. Għan tik dan eġo, dek talqu fidejk, talqu fidejk zommu sew, s-sadan, kem namlu l wahdek, għan zommi dek wahdek, 1, 2, pum! Wow, għan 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 Tlieta! All right, we had tnej. Tlieta, tajja, tlieta, mela. Għamlu dil-loba, dil-loba sejra, unek. Bella, ħtek għizzej. Kiku kienu nuggets, kondu hopja ċiri ktar. Ekki, samu, ej, to. Il-kolor. Kiku kienu chicken nuggets, kondu hopja. Il-kolor jixxiefa, ekku. Karanċini, zaħda, zaħda. Karanċini. Għani jidu ballun numru jihed, dak nisfaw ħaw. Ballun numru tnej, dak nisfaw ħaw. Daħaj mur fil-but, mela kandu fidejja? Prosa tnejn. Tnej, eżat, imma kważi. Kważi, kważi, kważi. Neġa, ħagħu namlu, ħagħu namlu, dan it-faw ħaw, dan it-faw ħaw, da jimur fil-but kan fidejja? Tnejn. Tnejn, eżat, imma. Sograj, dak. Eżat, eżat. Nantik ċansi għal, nantik ċansi għal, sawa. Toħsna ħazin, ostrali. Ħagħu xana. Purċinella, ħagħu xana. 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 Ħagħu Mela kandi għaw? Tnejn. Eżo. Mux tlieta. It u it u komplu it u tnejn. Ekka, ma xekse li jispari. Nej, għet jiskanta. Mista, għajar jifu għaw naħsebi. Għabat li moħi bizzajed dak. Broset, broset, ħafna. Broset, ħafna, mamma mija. Tututu, sejrej moħi. Nirringrazzjaw l-Daniel Raven, ovvjament, komplu ibattuna l-SMS fuq 5-0-4-9-7 bieċans illi tirpu ħafna rigali u koll infakkarkom fil-paġna ta' għana ta' Facebook. Itlu emmek,
għamlu like, iċċerjaw il-paġna tagħna, ovvjament hemmhekk ikun hemm ħafna informazzjoni dwar il-programm tagħna wkoll tistgħu taraw ir-ritratti matul il-programm tagħna. U bbattuna dik il-qalba xi nħoġġos biha plus li hemm ħafna rigali xi ntrebħu. Aħna se ngħaddu għal aktar spettaklu, issa se nilqa'